Il-bejħ tal-appliances baqa' wieħed normali minkejja nimxija tal-coronavirus. Dan kien il-kliem ta' Sonja Qabela li hija direttur ta' ħanut li jbih l-appliances fiż-Żejtun. Fimni, aħna ma tantx rajna differenza, aħna għalina peress li l-nies għamilnielhom faċli il-bejħ xorta baqa' dej normali. Dan ix-xiri ta' appliances qed isir hekk kif ħafna persuni bħalissa jinsabu fi djarhom u għandhom iżjed ħin biex jaraw xi ħtiġijiet jonqosha id-dar. Fost l-aktar appliances li l-klijenti qegħdin jirrikorru għalihom huma l-magni tal-ħasil, freezers u settijiet tat-televiżjoni. Miżuri oħra li l-ħanut ħawaq din il-pandemija kien li jbieħ online. L-online shopping sar iktar voga f'dan il-ħinijiet, f'daw il-momenti. Ir-raġuni hija li wieħed qiegħed jew juża telefon, email, il-website. Fim tal-raflok joqgħod jiġi aħna għamilna l-emails u il-sistema fuq l-online shopping iktar b'description u iktar dak li jkun għamilnielu iktar faċli, allura id-nies marret iktar għal dik l-option. B'dak li ordnaw minn djarhom jitwassal fil-kumdità ta' darhom ftit tas-sigħat wara. Id-direttur ta' dan il-ħanut qalet ma' One News li ttieħdu l-miżuri kollha favur il-ħaddiema u l-klijenti skont id-direttivi tal-awtoritajiet tas-saħħa.